Dan il-programm se jitwassal lilkom bl-isbaħ Xewqat Tejja Bet. Dejjem ilab b'mod responsabbli. Il-ħbib tal-Kamra Sportiva, speċjalment dawk li jsegwu tbassil kollox sew, mela, illum għandna edizzjoni straordinarja li propju ħadd ix-xandar it-tlieta mhux il-ħamis minħabba li dil-ġimgħa għandna diversi logħob fil-Premier kif ukoll dak Taljan. Min-naħa tiegħi, grazzi għalejjabet.com, ħan nitkellem ftit fuq 3 partiti li jiena għedt u ħsibt li jista' jkunu ta' interess għalina. Mela, ħanibdew bil-partitissima fejn naraw li l-Atalanta ħelabu kontra l-Milan. Fejn l-Atalanta jibdew favoriti imma biftit u l-bet qed taqra 2.59, draw jaqra 3.37 u rebħa l-Milan taqra 2.65. Mela, fl-opinjoni tiegħi jiena dija logħba li s-soltu dal-aħħar żmien grazzi għall-Atalanta li daħlu fil-qaqoċċa tat-timiet it-tajbin, sewwa grazzi wkoll għax-xogħol impeccabbli li kien għamel Gasperini, dillum jinsab coach ma' Roma, insibu li dil-logħba li fiha qed jaffrontaw irwieħhom żewġ timiet li ġejjin min-naħa ta' fuq tal-Italja, fejn qed naraw lill-Atalanta u l-Milan mela ejjabet.com fl-opinjoni tagħhom il-logħba iktar huwa likely li tmur naħa oħra milli ġudro, biss jien nemmen li il-Milan għadhom kif ġejjin minn telfa, propja mhux telfa ma li jaqsa telfa li malħu minn Twil-Pisa twaqqa' ġiex punti hekk, speċjalment l-ambizzjonijiet tiegħek ikunu tirbaħ il-kampjonati u tidħol fiċ-Champions League. Hija daqsxejn kifra. Imma għal din logħba jien nemmen li l-Atalanta u l-Milan, speċjalment l-Atalanta għandhom jieħorġu rebbieħa. It-tieni logħba li ħansegwi b'interess hija Inter Fiorentina fejn naraw li l-Inter wara il-batosta li soffrew ġewwa l-Maradona issa jridu jerbħu biex ikomplu it-taqtija tagħhom fin-naħa ta' fuq. Mela, u naraw dawn il-bets fejn l-Inter huma favoritissimi li jerbħu b'1.35 li l-logħba tispiċċa draw qiegħda 5.00 u rebħa l-Fiorentina qiegħda 7.70. Biss ma rridux ninsew il-Fiorentina irdu jaqfu inkella is-sena d-dieħla narawhom fis-Serja B. X'inhu jiġri l-Fiorentina? Tgħid il-coach ta' Fiorentina wara li f'dal jiem kellna lill-coach tal-Juventus li sefa mkeċċi. Taħsbu li ħajkollna l-istess triq ukoll? Biss. Iż-żmien jagħtina parir, imma nemmen li l-Fiorentina jekk ħebqgħu sejjem dar ritmu ma noħodix bi kbira u ma tkun l-ebda sorpriża li jekk huma ikeċċu l-coach. Finalment, id-direttur qal li x'kien ħasil dil-logħba. Jiena dil-logħba hija logħba l-qalbi ħafna għalfejn għax meta fis-sena 2000 kont qiegħed l-Italja minħabba studju u affarijiet oħrajn, niftakar ir-Roma ta' konna ħadna tielet kampjonat tagħna kien propju fl-aħħar logħba Roma Parma. U allura qed ħan inkludiha f'dan il-moment qasir. Mela, Roma jibdew favoriti f'dan il-konfront, speċjalment is-sanka wara r-rebħa ma' Sassuolo isu il-problemi ta' Roma li kellhom minħabba l-prestazzjoni li biha tilfu fl-Europa League ishom issolvew ftit u naraw mela li ejjabet.com għal din il-partita qed toffri dawn l-odds. Rebħa Roma 1.47, draw 4.10, rebħa l-Parma rebħa 6.80. Jien nemmen li Roma suppost m'għandhomx jisbuha diffiċli u naqbel ma' ejjabet.com li għandhom ikunu mal-favoriti jerbħu. Biss, qabel nagħlaq dan l-intervent, inħobb ngħidilkom, speċjalment jien li għamilt karriera ta' edukatur, jien ukoll jiena missier u ġenitur u allura ngħidilkom di. Huwa importanti ferm li jekk intom sa tilagħbu il-logħob tal-azzard għamlu dan moderazzjoni għax alla ħares għal dan jaf jaspiċċa vizzju ikraħ. U kal-parnis għal-Kamra Sportiva
Isellem il-dawk kollha li jsegwu ir-roħna id-bassir. Eabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. Eabet.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Illum il-ġurnata ta' tlieta. U għalkemm aħna mhux soltu illi kull nhar ta' tlieta nagħmlu programm tagħna tbassir, għal din il-ġimgħa aħna ddeċidejna li nagħmlu dan il-programm it-tlieta u l-ħamis. Sabiex inkunu nistgħu naqsmu magħkom il-ħsibijiet tagħna fuq il-lob li se jkollna nofs din il-ġimgħa mill-Yo Health Malta Premier u mis-Serie A tal-Italja. Jiena għal din il-ġimgħa u għal dan il-programm ser ikolli fidi il-Yo Health Malta Premier, fejn jiena ddeċidejt illi ser nitkellem fuq l-iktar ġixlob kombattuti illi se jkollna mill-10 ġurnata tal-Yo Health Malta Premier. L-ewwel logħba illi nitkellem fuqha hija tal-Valletta kontra l-Gżira. Logħba li se tintlab it-Tony Bezzina Stadium 3-28 ta' Ottubru fis-7 Esquart. Il-belt illi għandhom 6 rebħiet, 3 dross u xejn telf. Fil-waqt illi l-Maroons għandhom ġiex rebħiet illi ta' min isemmi li ġabuhom kollha wara li jagħmel ir-return tiegħu il-coach tagħhom Darren Abdillah, 3 dross u 4 telfiet. Din il-logħba hija importanti immens għal ġixtimijiet għaliex jekk il-belt irridu jispiċċaw l-ewwel round l-ewwel, dawn l-aħħar ġixlobiet li fadal iridu jirbħuhom it-tnejn li huma sabiex iżidu iċ-ċans tagħhom biex jispiċċaw l-ewwel, u l-Gżira jekk iridu jispiċċaw l-ewwel round mat-top 6 biex iżidu iċ-ċans illi jagħmlu dan l-aħħar ġixlobiet li fadal iridu jirbħuhom ukoll. Allura din il-logħba se tkun kruċjali għal ġixtimijiet. Id-bassir tiegħi huwa li għalkemm nemmen illi din il-logħba se tkun kompetittiva immens, naħseb illi din il-logħba tispiċċa brebħa għall belt. It-tieni logħba li nixtieq nitkellem fuqha hija Floriana versus Ħamrun. Din il-logħba bejn dawn il-ġixtimijiet illi dan l-aħħar qed narawhom jintaqgħu ta' spiss il għaliex it-tnejn li huma għaddejjin minn mumenti tajbin. Logħba li se tintlab fit-Tony Bezzina Stadium l-4-29 ta' Ottubru fis-7 Esquart ukoll. Floriana li bħalissa jinsabu l-ewwel u s'issa milli rajna qed jagħtu logħba lil kulħadd u qegħdin jirbħu b'mod konsistenti wkoll. Naħseb illi t-tim tal-Floriana din is-sena se jkun qiegħed hemmhekk biex jiċċellenġja għalik. Min-naħa l-oħra, Ħamrun illi qed joruna l-qawwa tat-tim illi għandhom fl-Ewropa, però mbagħad meta jiġu għall-logħbiet tal-lig mhumiex jagħtu daqshekk prestazzjonijiet konvinċenti. Jiena naħseb illi dawn il-ġixtimijiet it-tnejn għandhom teams b'saħħithom immens u t-tbassir tiegħi għal din il-logħba hija rebħa għal Ħamrun. Il-ġixti players illi jiena ser ikolli l-iktar għajnejja fuqhom b'mod partikolari matul dawn il-ġixlobiet huma Juri Messias tal-belt illi s'issa skurja 6 goals u jinsab it-top scorer tal-lig Malti, u t-tieni plejer huwa Mustafa Ġaħ, il-plejer illi s'issa skurja 5 goals f'9 logħbiet u fl-opinjoni tiegħi qiegħed ikollu staġun mill-aqwa meta tqis illi dan huwa l-ewwel staġun tiegħu hawn Malta. Allum u dan il-programm min-naħa tiegħi dak kien kollox. Grazzi u narakom. L-aqwa esperjenza lokali fuq Eabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. Eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Eabet. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli.